jinħela. U allura ħankomplu nagħmlu llum fis-suġġett tagħna tal-physics se nkomplu nitkellmu ftit dwar the Earth and Space. U proprju llum se noħorġu ftit iktar mid-dinja. Sa issa fl-aħħar lezzjoni u l-ewwel waħda konna tkellimna fuq numru ta' aspetti. Konna semmejna l-ewwel kif tinħoloq il-ġurnata u l-lejl, konna qegħda d-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha, wara jkollok partijiet iħarsu lejn ix-xemx partijiet le. Imbagħad konna għedna li d-dinja qiegħda ddur madwar ix-xemx u hemmhekk fejn tinħoloq anke wkoll is-sena sħiħa u l-leap year. Imma mbagħad konna għedna li d-dinja waqt li qiegħda ddur madwar ix-xemx minħabba li hija tilted, kellna semmejna anke wkoll l-angle ta' 23.5 degrees jinħolqu minħabba f'hekk l-istaġuni differenti. Imma xi ħaġa interessanti hija li f'dan is-suġġett mhux se nitkellmu biss fuq id-dinja, nitkellmu biss anke wkoll fuq ix-xemx, imma ħanibdew noħorġu ftit minnha. U jekk wieħed jara daqsxejn x'insibu lil hinn mid-dinja tagħna. Din hija mistoqsija kbira tant li kif rajna anke wkoll fl-istorja tal-bniedem qajmet mistoqsija kbira. Forsi l-iktar ħaġa li kienet minn dejjem tqajjem mistoqsija apparti x-xemx kien proprju l-qamar. Dan l-oġġett li qiegħed idur madwar id-dinja, drabi narawh fuq il-moon, drabi ma narawhx hemmhekk, drabi jkun f'pożizzjoni darba jkun f'oħra. Illi dan bħal qiegħed idur hemm madwar id-dinja din is-satellita naturali madwar id-dinja. Tantu hekk li minn 1950s il quddiem wara kwistjonijiet politiċi bejn l-Amerikani u anke wkoll ir-Russi, kellek diversi astronawti li ppruvaw jagħmlu passi l quddiem li jiskopru ftit iktar fejn jidħol il-qamar u l-ispazju. Sakemm fl-1969 kellna l-ewwel bnedmin Neil Armstrong u Edwin Aldrin li dawn kienu tnejn Amerikani li landjaw proprju fuq il-qamar. U allura tajna daqsxejn idea differenti ta' dan l-oġġett li huwa tant viċin tad-dinja. Imma fl-astronomija ma ħarisniex biss lejhom, anke wkoll diversi snin qabel bdew iħarsu lejn dawk li jissejħu pjaneti differenti, lejn kwiekeb differenti, il-pożizzjoni tagħhom u anke wkoll ix-xogħol tagħhom fl-ispazju. U allura llum ħankunu qegħdin nitkellmu ftit prattikament fuq tliet aspetti. Se nkunu qegħdin nitkellmu dwar is-solar system tagħna, imbagħad se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwar pjaneti u fl-aħħar imbagħad nitkellmu dwar dak li jissejħu galassi fejn hemmhekk se nkunu qegħdin nitkellmu fuq affarijiet li huma kbar b'distanzi li huma enormi. U proprju dan is-suġġett huwa interessanti għaliex iktar ma ssir taf fuq u tibda tinduna li inqas taf u allura l-bniedem ikompli iktar jiskopri ċertu affarijiet. L-ewwel ħaġa li se naraw ftit għaliex anke wkoll tidħol id-dinja tagħna huwa t-tifsira tal-kelma pjaneta. Ħallaw daqsxejn din xi tfisser. Hekk kien ħarsu daqsxejn lejn id-dinja tagħna ninnutaw li id-dinja kkumparati anke wkoll ma' oġġetti li nsibu fl-ispazju taqa' taħt il-kategorija dik li ngħidula pjaneta. Pjaneta tfisser oġġett immissa naraw għax irid jisu jobbdi diversi anke wkoll properties biex jissejjaħ pjaneta bħala oġġett u oġġett li jdur madwar xemx. U allura jekk naraw daqsxejn l-istampa ġenerali l-ewwel ħankunu qegħdin nitkellmu ftit dwarha llum, se naraw ftit li xemx, pjaneti tagħha u oġġetti oħrajn daw jagħmlu dik li tissejjaħ solar system. Mela inti għandek ix-xemx li qiegħda hemmhekk fin-nofs u l-oġġetti li qegħdin iduru madwarha. Objects, planets, they are orbiting around the sun. Din is-sistema tissejjaħ solar xemx system, sistema solari, sistema tax-xemx. Imma ċertu affarijiet li tajb nitkellmu fuq pjaneti huma dawn. L-ewwel nett il-pjaneta mhijiex sħuna biżżejjed illi din tarmi minnha nnifisha d-dawl. Allura hija differenti minn stilel oħrajn, differenti proprju mix-xemx stess, jiġifieri kull pjaneta li se nkunu qegħdin insemmu aħna nistgħu narawha grazzi għad-dawl tax-xemx li jaqa' fuqha. Prattikament nistgħu nsejħu wkoll
Il-qamar huwa hekk fis-sens li l-qamar aħna nistgħu narawh għaliex qiegħed jaqa' d-dawl tax-xemx fuqu u dan qiegħed jirriflettih. Imma tgħidli allura għaliex il-qamar ma jitqiesx bħala pjaneta? Għaliex kif se naraw issa hemm ċertu kriterji biex oġġett ikun pjaneta jew le. Mela l-ewwel ħaġa interessanti hija li planets are non-luminous objects. Din hija xi ħaġa li tkellimna proprju fis-suġġett tal-light and sound. Jiġifieri l-oġġett il-pjaneta ma tarmix id-dawl fuqha minnha nnifisha. Huma din jirriflettu d-dawl tax-xemx. U allura jekk aħna forsi fil-għaxija inħarsu fis-sema u naraw xi kewkba bħalma għandi warajja li tkun tispikka iktar mill-oħrajn jew b'mod normali din ma tkunx hemmhekk. Dak ifisser li dak l-oġġett huwa pjaneta u narawh forsi jixel mhux għax qed jarmi d-dawl minnu nnifsu imma għaliex id-dawl tax-xemx qed jaqa' fuqu u qed jirrifletti lura. Kważi kważi nista' ngħidu li meta aħna kieku kellna aħna insifru pereżempju mmorru f'xi pjaneta oħra bħal mija l-pjaneta Mars, il-probabilità hija li d-dinja narawha hekk minn dik il-pjaneta. Forsi hekk interessanti hija li nissuġġerilkom li fuq il-mobile tagħkom tniżlu application hemm ħafna minnhom, forsi ħa nissuġġerixxi waħda li hija l-Google Sky. Propju din meta tinstallha fuq il-laptop fuq il-mobile tagħkom u tqabbad mal-internet, tkun tista' flaxija tipponta il-mobile lejn is-sema u jgħidlek fejn qegħdin il-pjaneti dawn li se nkunu qegħdin insemmu u affarijiet oħrajn. Allura x'jagħmel oġġett bħala pjaneta? Prattikament oġġett biex ikun pjaneta irid jagħmel dawn it-tliet affarijiet. L-ewwel waħda, planets are defined as celestial bodies minn ma ħaġa li jsibuhom fl-ispazju tajjeb fis-sema allura that is in orbit around a star. Mela jiena biex oġġett ikun pjaneta irid jagħmel orbit madwar stilla, fil-każ tagħna madwar ix-xemx. Mela għalhekk nistgħu ngħidu li neliminaw mal-ewwel il-qamar għalhekk il-qamar mhuwiex pjaneta għaliex l-orbit tiegħu mhijiex madwar ix-xemx imma l-orbit tal-qamar hija madwar id-dinja. Mela allura il-qamar ma jitqiesx bħala pjaneta. It-tieni ħaġa li rid jagħmel oġġett biex jitqies bħala pjaneta huwa has a nearly round shape. Jiġifieri l-oġġett irid ikun kemm jista' jkun qisu bħal ballun, bħal huwa sfera. U t-tielet ħaġa that a planet has cleared the neighborhood around its orbit. Jiġifieri dan l-oġġett minn fejn jimxi waqt li qiegħed idur madwar ix-xemx ikun ġabar il-ġebel u oġġetti u gassijiet oħrajn li forsi huwa jkollu matul it-triq. Allura daw kollha li ser insemmu minn issa l quddiem inkluż anke wkoll id-dinja tagħmel daw it-tliet affarijiet. Qiegħda ddur madwar ix-xemx, għandha shape li huwa sferiku u fit-triq tagħha tkun ġabret l-oġġetti li hemm iduru fl-ispazju. Infatti fuq l-aħħar waħda se nsemmu pjaneta jew dik li dwarf planet illi għalhekk ma titqiesx bħala pjaneta. Jekk inħarsu lejn is-solar system li d-dinja tagħna tagħmel minnha, prattikament niġbor dawn il-pjaneti. Aħna li qegħdin ngħixu f'dik il-pjaneta t'hemmhekk. U minn issa l quddiem tajjeb li tibdew tinnotaw iċ-ċokon tal-pjaneta tagħna, kumparata ma' pjaneti oħrajn, ma' xmux oħrajn u ma' affarijiet oħrajn li nsibu fl-univers. Jekk narawhom daqsxejn wara xulxin, aħna għandna l-istilla tagħna li hija x-xemx, l-iktar pjaneta viċin ix-xemx jissimha Mercury, warajja Venus, warajja id-dinja tagħna Earth, imbagħad għandna Mars. Minn hawn lura mbagħad jissejħu dawk li jgħidulhom the outer planets jew gaseous planets. Issa naraw daqsxejn għaliex. Għandna lil Jupiter, lil Saturn, Uranus u Neptune. Forsi wieħed jistaqsi imma stenna, m'hemmx ukoll il-pjaneta Pluto suppost hawn wara?
dik ħankunu qed insemmuha ftit fl-aħħar għaliex taqa' taħt kategorija differenti. Dawn il-pjaneti li għandna hawnhekk, dawn it-8 pjaneti li għandna hawnhekk, huma kollha kemm huma għandhom dawk it-tliet affarijiet li li semmejna qabel. Daw it-8 li huma iduru madwar ix-Xemx, it-8 li huma għandhom shape li huwa sferiku, it-8 li huma fit-triq tagħhom madwar ix-Xemx ikunu ġabru ġo fihom kull oġġett li forsi jkun hemm għaddej fl-ispazju. Li nixtieq minn għandkom hija li dawn it-8 pjaneti tkun ħaġa tajba li nkunu nafuhom daqsxejn wara xulxin u l-isem tagħhom. Ġifieri li ma minnhom huma l-iktar viċin tax-Xemx, li ma minnhom huma iktar il-bogħod tax-Xemx. U forsi tgħid jiena diffiċli li niftakar dawk l-ismiet dawk il-pjaneti kollha. Ħafna drabi jiena niftakar imma din is-sentenza li kull ittra ta' dik is-sentenza tippreżenta eżatt wara xulxin l-isem ta' dawk il-pjaneti kollha. Is-sentenza li tgħallem hija My very energetic mother just served us nuggets. U għalhekk forsi għandna My Mercury Venus very energetic Earth Mother Mars just Jupiter served Saturn us Uranus nuggets Neptune. U allura kull ittra tal-bidu ta' dawk il-kelbiet qed turina ftit kif iduma wara xulxin. Li se nagħmlu issa se nkunu qegħdin induru daqsxejn daw il-pjaneti u naraw ftit informazzjoni dwarhom. L-ewwel pjaneta li ħanitkellmu dwarha hija proprju il-pjaneta Mercury. Din hija l-iżgħar pjaneta li nsibu fis-solar system tagħna, tant hija żgħira illi kull ma hija fil-wisa tagħha fin-nofs tagħha huwa 4,789 kilometers. Minħabba li hija daqshekk viċin ix-Xemx u allura m'għandha l-ebda gassijiet oħrajn għaliex ix-Xemx prattikament dawn tiżvinthom kollha, dik il-parti li tkun qiegħda tħares lejn ix-Xemx tkun surface temperature tagħha viċin l-400 grad Celsius filwaqt illi dak in-naħa li ma tkunx qed tħares lejn ix-Xemx hemm is-sħana tintilef malajr u tkun viċin -183 degrees Celsius. Jiġifieri minkejja li forsi hija daqshekk viċin, imma sħana Mercury mhix kapaċi żżommha. Tieħodha malajr tirċievi ħafna sħana imma mbagħad titlifha wkoll. Tajjeb illi nsemmu li dawn il-pjaneti kollha għandhom id-day u n-night tagħhom għax kollha qegħdin iduru fuqhom infushom u għandhom ukoll il-year tagħhom kemm idumu biex iduru madwar ix-Xemx. Iktar ma tkun viċin ix-Xemx, sena sħiħa hija iktar żgħira. Għaliex inti l-orbit it-triq il-pjaneta tieħu ovvjament tkun ħafna iktar żgħira. Wara Mercury mbagħad tiġi il-pjaneta Saturn u din hija l-iktar pjaneta sħuna li nsibu fis-solar system tagħna. U forsi wieħed jistaqsi ma x'inhi r-raġuni jekk din hija t-tieni l-iktar il-bogħod. Ir-raġuni hija li din il-pjaneta Venus għandha atmosfera kbira ħafna jisu bħal sħaba enormi ta' carbon dioxide u allura sħana hija trebdem ġew. Tantu hekk li bejn wieħed u ieħor din il-pjaneta tkun viċin il-462 degrees Celsius, kważi għaddejjek il-ħin kollu, li tagħmilha ħafna diffiċli biex il-bniedem jidħol fiha jew jipprova jara daqsxejn x'hemm hemmhekk. Minħabba din is-sħaba kbira ta' carbon dioxide li tagħmilha kważi isek għandek sħaba kbira bajda, hija l-iktar oġġett li forsi jidher ħafna mid-dinja meta jkollok lejl li huwa clear. Tantu hekk li għalhekk kien ngħatat l-isem ta' Venus li huwa l-alla ta' żbuħija, għaliex din il-pjaneta flaxija tidher tleq ħafna, tidher qawwija ħafna, tirrifletti id-dawl tax-xemx ħafna mod qawwi għax hija kulur bajdanija fejn jidħol is-sħab ta' carbon dioxide tagħha. It-tielet pjaneta hija l-pjaneta tad-dinja Earth, hija l-unika pjaneta illi hemm il-ħajja fiha sa issa jew nafu li hemm il-ħajja fuqha
u l-isem tagħha Terra proprju huwa ġej anke wkoll minn ismijiet ta' allat pagani. Din hija l-ikbar pjaneta li wieħed jista' jimxi fuqha. Jiġifieri Mercury, Venus, id-Dinja u Mars minn dawk l-erba' din hija l-ikbar waħda minnhom. Forsi dik il-pjaneta li qed tinteressa ħafna lill-bniedem bħalissa hija r-raba' pjaneta mix-Xemx li hija l-pjaneta Mars. Għaliex din il-pjaneta Mars prattikament qed naraw ħafna studju fuqha rnexxielhom kif ħanaraw inniżlu anke wkoll rovers fuqha. Proprju din tinteressa ftit anke wkoll lill-bniedem għaliex il-bniedem irnexxielu li jniżżel rovers fuqha. Wieħed mill-iktar popolari huwa proprju dan Curiosity ta' warajna fis-sena 2012 u proprju dan qiegħed idur madwar din il-pjaneta jiġbor informazzjoni, jiġbor ritratti fosthom anke li kellna l-ikbar muntanja fil-pjaneti kollha tas-Solar System tagħna li tinsab proprju fuq din il-pjaneta. Kien hemm anke wkoll skoperti ta' ilma li huwa friżat, gassijiet li huma friżati b'mod speċjali fil-poles tagħha. U allura l-bniedem għadu jiskopri ftit fuqha. Dawn l-erba' li semmejna Mercury, Venus, Earth and Mars huma l-ewwel erba' inner planets, il-pjaneti ta' ġewwa li l-wiċċ tagħhom huwa solid. Imbagħad hemm dawk illhom l-outer planets jew il-gaseous planets li min isimhom huma magħmulin minn gass. Forsi l-iktar pjaneta li tidher kbira ħafna hija proprju l-pjaneta Jupiter, forsi ħaġa li tinteressa lill-bniedem hija din l-spot tissejjaħ the Red Storm li hija bħal maltempata li ilha għaddejja l fuq minn 350 sena. U tant hija kbira li ġo fiha dik il-maltempata nista' niffittja żewġ dinjiet ġo fiha. Din għandha wkoll anke l-mura tagħha, tajjeb, wieħed minnhom huwa tant kbir li huwa ikbar mill-pjaneta Mercury. U allura tgħid jekk huwa tant kbir, x'inhi r-raġuni li ma jitqisx bħala pjaneta? Minħabba dawk it-tliet kriterji. L-ewwel kriterja dan il-qamar ma jobbdieħx għaliex qiegħed idur madwar il-pjaneta u mhux madwar ix-Xemx. Għandna mbagħad il-pjaneta interessanti immens li tissejjaħ Saturn hija mhux biss l-unika waħda li għandha dawk ir-rings madwar imma huma iktar prominenti illi jidhru u din hija l-inqas pjaneta li għandha gassijiet li tuha ċertu density. Ħafna mill-gassijiet li għandna hemmhekk huma proprju hydrogen u helium. Għandna il-pjaneta Uranus li interessanti minkejja daqshekk il-bogħod qiegħed l-ewwel pjaneta li ġiet skoperta permezz tat-teleskop u l-temperaturi li għandna hemmhekk ivarjaw viċin il--224 degrees Celsius. Allura tagħmilha u ta' pjaneta li hija kiesħa fis-Solar System tagħna. Il-pjaneta Neptune imbagħad hija l-iktar pjaneta il-bogħod ħafna mid-dinja u anke wkoll ovvjament il-bogħod ħafna mix-Xemx u din biex iddur dawra sħiħa madwar ix-Xemx tieħu 165 sena tagħna. Jiġifieri filwaqt li d-dinja tkun daret 165 darba madwar ix-Xemx, Neptune tkun biss daret waħda. U din interessanti wkoll li ġiet skoperta iktar milli xi ħadd ra permezz ta' telescopes imma permezz ta' kalkoli li kien hemm. U allura immur il-mistoqsija l-oħra. Għaliex din hija l-iktar pjaneta l-bogħod? M'hemmx il-pjaneta Pluto? Ħanoqgħod daqsxejn żgħira xi ħaġa dwarha. Fejn jidħol dan il-dwarf planet għax hekk tissejħa sa naraw għaliex Pluto, interessanti hija verament il-bogħod ħafna tant li din iktar minn Neptune l-orbit tagħha hija ħafna iktar kbira, infatti tieħu madwar 250 sena tad-dinja biex jitgħamel dawra waħda biss. Interessanti hija li din Pluto meta tiġi biex iddur madwar ix-Xemx, ix-shape tad-dawrin tagħha mhuwiex viċin iċ-ċirku huwa proprju iktar ellipse, iktar viċin l-ovali. Tantu hekk li ġieli tkun iktar viċin tax-Xemx minn Neptune proprju bħalissa hekk qiegħda Neptune
qiegħda fil-iktar il-barra minn Pluto. Imma interessanti hija li Pluto ma titqisx bħala dwarf planet, ma titqisx bħala pjaneta għal din ir-raġuni. Jekk tiftakru semmejna dawk it-tliet kriterji. L-ewwel waħda it must orbit around the sun u din tagħmilha. It-tieni ħaġa hija li jrid ikollha spherical shape, din ukoll tagħmilha. Imma l-aħħar ħaġa li ma tagħmilx Pluto hija li fit-triq tagħha waqt li qiegħda ddur madwar ix-Xemx għadha ma ġabritx l-affarijiet kollha li qegħdin in orbit hemmhekk. U allura dik minħabba din il-biċċa xogħol ma jinqisuhiex bħala pjaneta. Li se nkunu qegħdin nagħmlu issa wara li ħaresna lejn is-solar system tagħna li anke wkoll il-pjaneti kif huma wara xulxin se noħorġu fil-iktar il-barra. U ħanibdew nitkellmu fuq il-Milky Way u anke wkoll il-galassji differenti. Se nkunu qegħdin nitkellmu ftit issa wara li tkellimna dwar dak li jdur viċin ħafna tad-dinja li huwa x-Xemx, il-Qamar, il-pjaneti. Imma ħalli nitaw li fil-verità m'hemmx dawn biss fl-ispazju, dawk il-ħafna tikek ta' kwiekeb li naraw fis-sema huma fil-verità ħafna anke wkoll oġġetti oħrajn illi aħna nsibu. Għaliex ix-Xemx bil-pjaneti tagħha aħna inkluż magħha, aħna nagħmlu minn sistema ħafna iktar kbira. Proprju dik li tissejjaħ galaxy. Jekk naraw ftit, ix-Xemx tagħna hija parti minn sħaba ta' ħafna xmux differenti. Jiġifieri ix-Xemx tagħna hija parti minn sħaba ta' 100 biljun stilla xemx differenti oħra. Din l-isħaba aħna nagħtuha l-isem ta' Milky Way. U din l-isħaba ta' dawn ix-xmux kollha differenti, kull xemx li jkollha l-pjaneti tagħha dik tissejjaħ galassja. Mela l-istampa li għandna wara forsi hija stampa li aħna mitħla tagħha li forsi tidher fuq l-internet. Xi waħda minn dawk it-tikek jew xi parti minn din l-isħaba li hawnhekk hija x-xemx tagħna bil-pjaneti tagħha. Il-bqija dik it-tikek kollha li taraw ma kollha xmux differenti bil-pjaneti tagħhom. Din is-sistema kollha t'hemmhekk tissejjaħ galaxy. U l-galaxy li aħna nagħmlu parti minnu din l-isħaba ta' xmux li aħna nagħmlu parti minnu fix-xjenza tajnija l-isem ta' Milky Way. Interessanti huwa li dawn qegħdin iduru kollha hemmhekk flimkien u jinżammu hemmhekk b'forza qawwija tal-gravità. Xi ħaġa li ħansemmi ftit illum imma ħanitkellmu dwar għall-lesson li jmiss hija dik li tissejjaħ light year. Ir-raġuni li ħankun qed insemmiha issa għaliex xi kultant ħan nirreferi ftit għaliha. Meta nitkellmu fejn jidħol distanzi fl-ispazju, id-distanzi huma enormi. Ma nitkellmux fuq ftit metri jew ftit kilometri, ma nitkellmu fuq miljuni ta' biljuni ta' kilometri l bogħod. U allura fix-xjenza nħolloq unit ieħor ta' distanza, dak li jissejjaħ light year. Prattikament light year huwa kemm jilħaq jimxi id-dawl f'ħin f'sena partikolari. Mela ejjew nimmaġinaw ftit li jiena xalt bozza u d-dawl beda mixi. U allura waqt li beda mixi dan id-dawl jien qed ngħid kieku nħallih sena sħiħa għaddej. Fil-verità kemm ikun mexa. Tajjeb illi nżommu f'moħħna illi f'sekonda waħda biss id-dawl ikun mexa bejn wieħed u ieħor 3900 kilometers. Mela hawnhekk isoli 39,000 kilometers. Allora dak ifisser illi mhux qed nitkellmu biss f'sekonda 39,000 kilometers, imma qed nitkellmu f'sena. Mela biex inkun naf id-distanza ta' 1 light year ser naqbad din id-distanza u nagħmilha times the number of seconds in 1 year. U għaliex qed nitkellmu fuq distanzi kbar? Għaliex minn dak il-ħafna xmux li rajna fil-galassja, l-ewwel xemx apparti tagħna li hija viċin ix-xemx tagħna hija din ta' hawnhekk. L-isem ta' għall-bnedmin jisma' Proxima Centauri
u din qiegħda l-bogħod minnha 4.3 light years. Jiġifieri biex kieku l-bniedem jixtieq jasal għaliha din l-istilla, irid jimxi 39,000 kilometers kull sekonda u dak l-ispeed jibqa' għaddej bih għal 4 snin u kważi u nofs u jasal hemmhekk. U għalhekk qegħdin naraw ftit id-distanzi kbar li huma xi ħaġa impossibbli li l-bniedem jasal għaliha. U jekk forsi naħsbu u hija waħda minn dawk it-tikek tagħna hija kbira ħafna hija x-xemx tagħna. Fil-verità aħna għedna li il-galassja hija magħmula minn 100 biljun xemx differenti. Ix-xemx tagħna propju lanqas fil-waqt li hawn vleġġa ilna qiegħda hemmhekk ix-xemx imma lanqas it-tikka ma tidher bħalma forsi tidher l-oħrajn. Kull tikka li qegħdin taraw hawnhekk dan l-isħab abjad li forsi jidher hawnhekk dawn kollha kemm huma xmux bil-pjaneti tagħhom. L-interessanti huwa li dawn ta' hawnhekk qegħdin iduru, they are in rotating, u qegħdin miġburin hemmhekk permezz tas-saħħa ta' gravità ftit kbira. Kemm hija kbira? Hija kbira bejn wieħed ieħor u kellna naqtaw linja minn hawn sa hawnhekk u kellna aħna nippruvaw nivvjaġġaw minn naħa l-oħra, irridu nivvjaġġaw biex nimxu minn naħa l-oħra 100,000 light years. Jiġifieri ejjew nimmaġinaw nibdew tellieqa nitilqu minn hawnhekk bi speed enormi li nagħmel 39,000 kilometer f'sekonda. Imma rid nibqa' għaddej b'dak l-ispeed għal 100,000 sena. 100,000 sena għaddej bl-ispeed tad-dawl. Immaġinaw ftit allura il-kobor enormi tagħha. Biex nippruvaw anke wkoll nifhmu ftit hekk il-kobor u anke wkoll iktar mill-kobor ix-shape. Jiena nxebbaħ ħafna dan kollu ma' CD. Infatti il-galassja ix-shape tagħha hija sferika bħal hija din, hija ċirku bħal hija din. Mela inti fuq din is-CD għandek dawk il-100 biljun xemx bil-pjaneti. Tistgħu timmaġinaw allura l-ammont kbir ta' pjaneti. Biss ix-xemx tagħna għandha 8 pjaneti jduru madwarha. Immaġinaw kieku kull pjaneta għandha 8. Qed nitkellmu fuq kieku 800 biljun pjaneta oħra. U forsi kun min jistaqsi allura ma teżistix pjaneta oħra li għandha l-ħajja fiha, dik hija xi ħaġa li forsi qegħdin jistudjaw fejn jidħol dan is-suġġett. Din il-galassja qiegħda kontinwament iddur. Jiġifieri aħna qegħdin in continuous movement ukoll madwar fuqna nfusna madwar anke wkoll ix-xemx imma x-xemx qiegħda ddur ma' din is-sistema kollha. U jekk jiena rrid li naqsam minn naħa l-oħra tal-galassja li nimxi minn hawn sa hawnhekk, jiġifieri nieħu kważi d-diameter tagħha, allura jiena irid nivvjaġġa bi-speed of light 400,000 years għaddej biha. U allura jekk nitkellmu ftit fuq il-Milky Way u anke wkoll minn fejn ġab l-isem tagħha, li kieku inti tixtieq tara din il-Milky Way l qed tgħidli kif nistgħu naraw hekk aħna parti minnha. Fil-verità inti nistgħu naraw parti minnha jew dak li huma magħna f'din il-galassja. Hija li jiena nħares lejn is-sema u forsi nara dan isu linja ta' ħafna xmux ħdejn xulxejn. Infatti għalhekk hemm l-isem ta' Milky Way sa din it-triq tal-ħalib, din it-triq bajda kollha stilel. Fil-verità aħna nkunu qegħdin nagħmlu meta nħarsu lejn dik il-linja, issa qegħdin nħarsu lejn il-galassja b'dan il-mod. Qegħdin naraw dawk l-istilel li qegħdin inline magħna. Mill-bqija it-tikek l-oħrajn huma stilel li qegħdin fil-viċin jew min jaf jekk ikunux galassi oħrajn għaliex li nafu hija li din il-galassja li semmejna hawnhekk dan il-kobor enormi u aħna dik it-tikka żgħira li qegħdin hemmhekk, s'issa nafu li aħna wieħed galassja waħda minn biljuni ta' galassi oħrajn. Jiġifieri bħal din jeżistu
biljuni oħrajn. U dawn kollu flimkien daw il-biljuni ta' galassi li huma magħmulin minn biljuni ta' xmux, minn biljuni anke wkoll ta' pjaneti, aħna dan insejħulu l-univers, the universe. U allura għalhekk huwa suġġett immens kbir u forsi diffiċli qed isiblu taraf għaliex qegħdin nitkellmu fuq affarijiet kbar u lill-bniedem żgur li dan is-snin kollha li ġejjin se jibqa' jiskopri affarijiet li huma ġodda f'dan l-univers li aħna din parti żgħira immens fuq. U allura se nixxerja magħkom anke wkoll żewġ videos forsi wieħed anke jarahom wara din il-lezzjoni illi jikkumpara ftit il-kobor tas-solar system tagħna, tax-xemx u l-pjaneti tagħha. Imma mbagħad il-video ieħor se jgħidilna daqsxejn is-sajż tad-dinja u s-sajż tal-pjaneti u tax-xemx tagħna ikkumparat ma' ħafna xmux oħrajn u galaxies oħrajn illi forsi jeżistu fl-univers. Sakemm nerġgħu niltaqgħu kun ħaġa interessanti li wieħed anke wkoll ikompli jfittex u jinteressa ruħu fuq dan is-suġġett immens interessanti, forsi wieħed anke wkoll jaħdem il-biċċa xogħol li se nkunu qegħdin nitolbu wara din il-lezzjoni sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħwa ħudu ħsieb u sliem lilkom u l-familja tagħkom.